Hidrana, hidrana, con atfalem arba, ma che tajnish xini inkluzjoni. Is-sahara qalbitna ġobu pazzi, irridu noqdu tmiem il-ġima kolla. Sakemm bl-għajnuna ta' ferri paffil, nitalmu xi tkun inkluzjoni. Nilqaqom għattini program mis-sensiela Puffle Town. Kif intom nisperaw li tinsabu tajbin u qegħdin tmorru tajjeb fl-iskola u nawguralkom sena skolastika mill-lisba għaliex issa il-ftit lilkom li bdejtu nittama li issa bdejtu tintegraw mal-ħbieb il-ġodda tagħkom u qed tieħdu gost u qegħdin tagħmlu dak l-imbierek homework, eh? Ferri Puffin! Ferri Puffin! Harry, ġara, Harry, ġara! Ferri Puffin! Ġara! Ma rajt l-Larry, o! Le, ma rajtum kien, fej mar, Larry? Xwaħda di, ma nafux fejno! Xwaħda di! Ma nistax nsibu! Gur intilif li, Larry, u biex taxxa illum il-bakketta jista ma nafx kif qom dolodu bija, ma nafx... Spiċalak il-gas! Ma nafx jista jku, ma nafx, ma mish taħdem għax raġuni. Minuta. Il-gwardjan. Roni! Larry! Roni! Ejja wahda, Roni, hej, najdlek li dak it-tifel imqareb ta' jiena ħajallini. Ejja, Roni! Ejja! Ġej, ġej! Għaffef! Bċaġra tilba. Laqqas fil-kamra tal-banju mu qija. Tilliquida. Laqqas fil-kamra tal-banju. Dom til-fitxu, fittex tuħu il-kastel kol, ma saċin sejbu. Ħanet la fuq il-bejt. Ħanet fuq il-bejt. Basta! Tajmar, dak tala u koll! Tara, nafdaħ ma Harry. U Harry vera tifel tajjeb imma Larry tant kemmu imqareb li xorta wahda jispiċċa jizgiċċa. Laqas fuq il-bejt ma qiegħed! Laqas fuq il-bejt! Ħan iżel fil-kantina! Ejna fiċċu, mi għajkin? Ħan iżel fil-kantina! Fil-kantina? X'mar jagħmel fil-kantina? X'waħda din? Fil-kantina? Qal? Laqas hawn ma qiegħed! Laqas! Larry! Larry! Ġera! Waqajt! Waqajt! Ejnu naqra Roni! Jaħastra ju għallu mx taħdim li l-bakketta minn tanġrane! Ġarasi! Mur fitxu ftit! Sibtu! Xizralek, Harry! Sibtu għadek li! Għadni laqas fil-kantina, laqas fuq il-bejt, laqas fil-kamra tal-banju! Għara fej mar najtien, maħat fuxi għannimal fil-kamra tal-banju! Għamur fitxu fil-kamra tal-xodda! Fittixtu kulli bkien jena! Ima forsi għadurijet! Għadurijet! Tieni ċans ħarġamu! Fil-kamra tiegħu? Uri ċekkja fil-kamra tiegħu. Hemmhekk biss ma fittix. Hemmhekk biss. Tieni ċans ġej. Min tant postijiet fil-kamra tiegħu ma fittixux ja ħastra. Nistgħu nċemplu l-pulizija? Imma nċemplu l-pulizija jekk għadna m'aħniex ċerti jekk Larry intilef xi jew le mhux aħjar inżibu aħna l-ewwel. Mhu suppost nagħmlu telefonati qabel ma nkunu ċerti. Waħda di! Biċċa ġranna! Mhur erġa' fittxu! Larry! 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 Omminim! Ara fejnu, rajtu! Larry! Rajtu! Tafx, għata tajt naj mis nismajt minn Harry u ċempit li l-pulizija li ntliftin la bussu. Ġara, dan istarbi u kollu, għajjentu ni. Fejkont! Baqarijiet fil-kamra ta' sodda, għajdela! Kont riet! Fajt riet! Mela bdejtu? Inti tafx ħenu u skola, ma morċ l-lum skola, inti. Għax l-lum bista. Bista, mela daw affarijiet li taqbizhom, mela l-skola. Hija xi ħaġa meta għandek aptit tmur tmur u meta m'għandekx aptit ma tmurx. Dawn affarijiet obbligatorji. Taf xi tfisser obbligatorji, Larry. Naf xi tfisser ħa ngħidlek. Obbligatorji bħal meta tmur il-quddies u jkun hemm l-omelija u titob il-qiegħda u tgħid obbligatorju. X'għandu x'jaqsam, Larry, il-quddies tmur għax inti temmen fil-bambin il-bqija. Għalhekk għax obbligatorju. Tmur bil-fors? Tajt obbligatorju, obbligatorju għammen. Mi ma dan il-tifel. Fem wahda, obbligatorju, meta xi ħaġa, trid tmur ta' bil-fors. Tajt qalbi. Id-dmir tiegħek. Tifhem? Obbligatorju. Issa għalmenu saħħa llum qbista l-iskola flokknatik punishment jiena. Ħan kun daqsxejn qalbi tajba, tista' tiddobba ftit notes mingħand il-ħbib tiegħek? Għaldaqsek. Ħan ċempan il-kuġin. Il-kuġin? Mela kuġin fl-istess klassi miegħek? Ejja, le, mhux fl-istess klassi miegħi, imma is klassi ta' maġendri. Mel issa nistgħu ngħidu l-Harry u jtih il-noti hu. Le, le, issa ngħid il-kuġin tiegħi. Le, issa inti tiġi miegħi. Kollu sew? Ħan fija mur miegħu inti, mur miegħu inti x'affarijiet dawn. Mela daw affarijiet. Nagħmlu x-xogħol tad-dar flimkien issa. Denna ħan fehmek, ferri ma fin. Ma fin, ma fin.
traffel minn kollox ħatejdu li għandiku. Għax ma tiġi ddur li? Ferri paffel, ejda Larry, ferri paffel. Paffel, għax ikkella tuħu għali għajk. Għax jena u l-kuġin tija jt-teacher dejjem tkaċċina mill-klassi, allura jkun nisir intaqom jgħu barra. U jtejn jgħu zbarra. Imma l-fejt kaċċikom mill-klassi, Larry, mux sinjal li tamlu xaħġa ħazina u ma btobdu jiex l-allima taqom. ċl-axħar darba fuġġajt la zrinċ fil-kaxxu. Zrinċ fil-kaxxu? Bis-serjetà? Ta' vera, la' għanet musti post naqdu zrinċijiet, ta' vera, jew softoj, xamil-tila. Nissa d-dajjaqta, ek ma nistax namel, ek ma nistax namel, id-dajjaqġa bu fil-taw. Emżon li t-tikxie kastik, eh? Imma fil-ħajja, Larry, rridu nitalmu, narraw, narfu it-tajjeb mil-ħazin, jek ma tistax ta' me zrinċ fil-kaxxu tal-allima tijak, ma tistax. Mhux għax jiftillek rasek hekk jew jiftillek li tqumu ma tmur skola taqbad u ma tmurx, daw mhux affarijiet, Larry. Hemm żonna l-muk aktar ta' prioritajiet, inti taf x'inhuma prioritajiet. Iwa. Issa ħanini toqgħodx tibki issa illum ngħaddijilek għax ferri paffel u mbagħad. Ħsiltom idejk. Alba tajba ta' ħsiltom idejk. Ħsiltom Larry. Għax għandek riħa ta' basal ma' jdejk. Riħa ta' basal. Mela xogħol. Ma dak għax kont qed tipprepara l-ikla tal-offsinarji. Għalhekk kont qed inqattalkom il-basal. Il-tew, il-tursin. Ejja, prioritajiet nafxinu ma. Xinu ma prioritajiet, Larry? Dik li tikol fil-karnival, tkun bajda jisa montanja. Dik prinjolata, prioritajiet, insomma, ħanejlek x'namlu, Larry. Issa naddu sabiex naraw esperiment. U naraw dal-esperiment li għanna l-lu mux ħajirnexxi anki għat-tfal xkejknin tagħna li seguna. Mbagħad wara infemuħ xi tfisser prioritajiet tajjeb. Ma nistax insibu! Ma nistax insibu! Trid tiġi miegħi! Ħammur, ħalli nibdew ix-xogħol tad-dar. Mur, waqdu minn widneh issa jekk hemm. Wara nistaħint, eh? Fejkej! Ma nistax insibu tal-lerin! Eh, ġajt! Mela kull darba ħajoqgħod jaħrab lek. Ħammur infiċċuwint. Ħasib il-beri u nagħmlu esperiment flimkien. Mela għamel il-beri u ġaffaw. Ħatoqgħod tajjeb. Mela, ġejt! Ara, iċu miħaj. Issa, Roni, imur ma Barry għamel l-esperiment. Daqsik. Sejl ma Barry? Esperiment fideja, ma Barry. Mela, jħammur nuhu nasa uħra. Ċaw. Sejl, juħ, otreġa. Rajtu kif jgħamel il-nifreċu sija. Jaħri, sejl torqat. Xaffar jiddaw. Il-lum s-namlu? Il-lum għanna esperiment. Ma stanna qabel xej. Ma s-namlu kraft il-lum. Nie, mux kraft, imma għanna xi ħaġa interessanti ħafna li tkun taf. Ma stanna qabel xej, għax jiena għamilt, għattajt ħafna ħin, infittex lil dak Larry. Kont taf inti li ma mar skola l-lum? Eh? Ma mar skola. Eh, ma mar skola. Inti mort? Mort. Allora ma ġejċ tajt li ma marx? Ma konċ nafax ma għajtux. Mela, mux miak ikun fil-fan tal-iskola? Aha. Allora kif ma tafx, jek ma kiex miak? Għax ma għajtux. Appuntu, jek ma għajtux, sin jelle maġiġ. Ġifi ma kiex miak. Appuntu. Ma biex nifmu, biex niftemu jina u inti. Barry, jek ma kiex miak fil-fan tal-iskola? Għax maġiġ. Maġiġ, allora ma tiġiġ tajt li maġiġ. Għax ma għajtux. Għasab għahjer nibdew. Għahjer. Għax musa niftemu jina u jintux? Għallu ma ma skola ġifri, ma laħax il-van. Li, mux ma laħax il-van baqa riqet. Mi? Għana fuq meret nitkelmu. Fuq l-esperiment. Li, jaħasra. Rajin u koll. Et nitkelmu fuq Larry. Larry, ma ġi skola x-baqa riqet. Men ġietat fuq Larry mux jien. Mux jien u jinta nitkelmu. Ħajġenninni, jaħasra. Jek naħna jgħu. Issa xejta, jitla xessa għajjimtu. Sibniħ, indunajna issa, li ma mar skola? Nimmi. L-Larry. Aha. Ma marx. Ara naqra u koll. Ejja, jaħ nibdew l-esperiment, rrit. Għawajtu. Taf, u xinu l-esperiment? Fuq il-mejda. Fuq il-mejda ħan għamlu, proset. Imma, taf xin il-differenza bej l-ilma ħelu u l-ilma bahar? Da zgur l-naf. Ejja, ħanaraw, ħanaraw, x-ġenjali taħħa toħroġ bija. Għax, għax l-ilma ħelu, tista t-iċwobbu. Għalli kull ħelu. U l-ilma baħa, ma t-iċwobbu, għabdek l-latz. Proset, proset. Imma ħna inti, meta t-għumu koll, meta t-mur il-bahar. Bil-malja.
Bil-malja tom ovvja għalla ħares li. Imma dak l-ilma baħar jgħidulu baħra x'ikun? Ikun fih il-bwan! Ikun fih bram x'ikultant iva, imma jkun fih il-melħ. Aha. Dik id-differenza? Aha. Meta tmur pix-xina? Aha, għandek tojliet, mu, ma s-sanqos waħdi. M'għandix tojliet, meta tmur tom f'pix-xina? Għandek tojliet? Meta tmur tom f'pix-xina? Dak ma jkollux melħ. Leh? Ma jkunx fih melħ. Pix-xina ġifri swing pool. Eżatt. Meta tmur tom f'pix-xina, inti titla' aktar fil-witx. Għaxina non bit-tajer. Ton bit-tajer, prosit. Imma mux għalek bis, ħannu rikala. Ara, mela, għal-esperiment tal-lum. Għanna bżon. Ta' t-silma? Għandi għadċ. Mil-vit? Iġir ma t-sax t-xroba. Ok. Bajda? Aha. Nejja? Aha. Importanti? Aha. Ftit melħ? Aha. Ftit melħ mux ħażin, ħannu żgħu. U marfa? Ma tistax tixrob l-inna, għax jisaxa t-tfallu l-merdak. Eżatt, eżatt, allora naraw il-differenza bejn l-ilma ħelu u l-ilma baħar. Għavajt. Et tifhem. Għavajt. U dan illum ħan skopru x'inhi id-densità. Densità x'inhi? Issa ta'. Għan naħseb naf x'inhi. X'inhi? Bħal ma se tmur biex taqla dawsa. U jgħu x'inna. U tmur għand id-densità, il-mara tad-dentist. Le, dik dentista jgħidu l-mara tad-dentist, mhux densità. Sorry, jobaj. Id-densità? Najdera. Il-min? Lila. Lila min? Id-dentista. Le, id-dentista x'tambija? Għas għandek snin inti jaħseb wara? Int għandek? Għandin. Jobaj. Id-densità hi. Meta jkollok oġġett. Li it-toqol tiegħu ikun tqil aktar minn oġġett ieħor. Ġifieri, meta jien nagħmlu fil-baħar inkun tqil. Ifhem fil-baħar ma tkunx ħafif. Ok. Imma l-oġġett issa tara f'dal każ il-bajda titla' l fuq jekk nitfgħu il-melħ fit-tazza. Inħaltuh mal-ilma, issa tara, ħara, ħannu rik. Il-bajda ta' vera. Il-bajda. Bajda. Din bajda. Ta' vera. Ta' vera. Ta' t-tġiġa. Ta' t-tġiġa. Najdira. Le, min, t-tġiġa. Le, mandek xalfej. Naħatru l-bajda. Le, għanna bajda bizzejiet, ħa, wahda bizzejiet. Ok. Din li għamil l-eri. Fl-ewwel program. Ta' bidlu tu f-tġiġa, t-ftakar? Ej, ma' bil-ħa. Ara. Għan it-fama. Jek nitfgħu għattara? Ullallu, se jmut issa! Min? Il-fellus! Le, memx fellus fija. Ewaj. Dik bajda, għattara issa niżlet l-isfel. Aha. Għalfejn? Għax t-tereq. Iva, t-tereq fl-ilma, kollu s-sew. Imma niżlet l-isfel. Għat illa. Eżat, minħabba d-densità tagħha. Ok. Imma d-differenza jara. Dak fl-ilma ħelu, x'jiġri fl-ilma ħelu? Għax it-tuqol tagħha u aktar mit-tuqol tal-ilma ħelu. Issa jek nitfgħu il-melħ. Anti kont ċientist jaqgħu? Le, ma kont ċientist. Ok. Imma inħobb niskopri kurstajiet differenti u nagħmlu esperimenti wkoll bħal crafts. Mela ma. Biex nitalmu kollha f'daqqa, le? Mhux jekku. Issa jekk nitfgħu il-melħ ara. Ħa nitfgħu. Irdu nitfgħu mhux ħażin, eh? Ġifieri bejt ieħor qisu ħames magħref melħ. Ovvjament. Staqsu l-ewwel lill-ġenituri tagħkom għal xi adult mhux taqbdu tieħdu l-melħ. Mela. Inħawdu sew. U kif tafu jew melħ dak? Għax nafu, għax ġibtu mill-ċina. Ok. Mela, inħawdu sew. Ħalli l-melħ jiddissolvi fl-ilma, jiġifieri. Idub! Eżatt, u jitħallat mal-ilma. Inħawdu sew. U issa nitfgħu il-bajda. Nisparaw li jirnexxi l-nassa, eh? Nitfgħu il-bajda. Jekk le nitħaq bik, eh? U għattaraw, għattara l-bajda. Jibqat fil-witx. Baqat fil-witx. Għalfejn? Il-għallu. Għattara, oġbitek din? Ija. Għalfejn il-bajda baqat fil-witx? Għax issa minħabba l-melħ, id-densità. Għax issa l-għallu nifs. Mux biex tiħu nifs, le? Għax memx fellus fija bħal issa. Ok. Għax id-densità tal-ilma bil-melħ ġiet aktar tqila minn dik tal-bajda, allura titla fil-witx. Ġifieri l-bajda ħafifa issa.
il-bajda issa eħfef mill-ilma baħar. Qed tifhem? Aha. Issa darb'oħra narġa' nagħmlu esperiment ieħor. Jiġifieri fil-baħawam ħames kuċċarini, ħames magħref melħ. Jien ftit aktar minn ħames magħref melħ. Imma aħna il-melħ mill-baħar inġibuh ta' stess. Aha. Mela. Mhux miksin, ġibtu għalfej qed tikdibli għalis. Għalfej! Mhux qed nikdiblek, issa nispjegalek darb'oħra. Imkiet li miksina ġibtu! Iva ġibtu miċċina! Imma li x'aħna ġibnieh miċċina dak li jiġu ippakjati fil-kontenituri. Ma fibakkex mill-law għandna mill-baħar! Għalfej ma fix! Lili, toqx tibki, tamil li xek, tamil xek, issa. Imma sabbek li jem il-baħaw jadġibu l-meħ, mux miksina. Ma jirriċ jifem, ħanejdlek, dak u għatermin li jidulu evaporazzjoni, imma dikum bat najdlek darb'oħra. Kif iġibu l-meħ? Mil-baħar, un bat jisbicċa l-ċina. Nafa l-istoria. Xtaf? Ta' Eva. Li evaporazzjoni, biex l-istoria ta' Eva? Ja ħasra, beri. Ejja nal-qurrokna tal-lum, issa darb'oħra. Allura minn kien evaporazzjoni, minn? U bat ngħidlek darb'oħra, evaporazzjoni, issa tfal tad-dar. Itfal tad-dar imorru jfittxuha u jibatulna wkoll. Ħalli jgħidulna xiet fis-seruma. Lil-leva nafa, imma l-evaporazzjoni ma nafx minnu. Kollu sew, issa tkun taf darb'oħra, kollu sew. Tajjeb, mela niltaqgħu qarrok noħra. Tax-xjenza. Tax-xjenza. U issa wasalna tfal ar-rokna favorita tiegħi, ir-rokna tal-kurzitajiet, għax jiena nħobb inkunna f'ħafna affarijiet. U kemm il-darba nagħmel ikolli nagħmel riċerka ħabba Larry u Harry minħabba l-homeworks li jkollhom speċjalment meta jkollhom il-homework tal-ġeografija, tal-istorja, imma llum għamiltilhom daqsxejn riċerka fuq annimali ieħor jiena, fuq mammiferu ieħor. Naf kienu! Għajdli, Le, mhux l-jumfant. Ma mammiferu wkoll l-jumfant, ma mhux fuq l-jumfant. Ma mhux fuq l-jumfant. Ma fuq il-kokroċ. Laqqas fuq il-kokroċ. U kokroċ inset sew qed jgħidlek Ronnie, illum għamiltilkom ftit riċerka fuq il-farfett il-lejl. Pereżempju kontu tafu lil-farfett. Taf x'inhu farfett il-lejl? X'inhu farfett il-lejl, Larry? Butterfly in the night. Ifimni. Bl-Ingliż. Għandu daċċej raġu, ma jgħidulu xek? Jgħidulu bl-Ingliż? Jgħidulu! Bil-B tibda? Bil-B? Bet! Bravo, Harry, ma kif kollox ikun jaf? Mux dak jistudja, Harry. Mux pal-Larry, dak jistudja, Harry. Ettara, u Larry x-differenza? Ma jgħidulu għallak li jemman istudja xin. Xnaf? Sur Gabellot. Inti jek tkellmu Larry, eh, l-Roni? U jek kellimni li li Issa mux tiġi ġabidlu? Issa bidlu farfett il-lejl, mela? Inbidlu farfett il-lejl. No, please. Ħażin, għax jekk inbidlu farfett il-lejl. Ikollu jorqod rasu l-isfel. Apparti li kollu jorqod rasu l-isfel, fil-ħodu ma jibdix jara, għax il-farfett il-lejl, fil-għaxija jista' jara xi ftit u fil-ħodu ma jara. U dimmi għallek li nara fil-ħodu. Illum taf biex tkaħħalt? Eh. Mal-kosċa tal-kamra tal-kċina. Mel inti kull-jum titkaħal ma ximkien, jwa kif qatma tqum daqxejn sew, l-alarm tisimaw li namillek jena. L-izveljarin, jahasra. Dejjem inħallilek l-izveljarin għall-iskola jena, un baddejjem tqum jisek ek, ma nafx fatta jinti. U jen jahasra, ma tafx li furad l-qum imċemper. Le, missa, nibdew għajmu xsija qabel. Toqx li kvita, għalli tiġifkijak. Uwejja. Le, mux uwejja. Please, le. Larry, kont taf xem differenti bejnek u bej il-farfett il-lejl? Il-farfett il-lejl? Naf xem differenti. Għajdli. Bejnek u bejn il-farfett il-lejl. Eh? Naf xem bejnek. Xem, Larry. Eh? Xem? Il-farfett il-lejl għandu l-ġujna, hu int mandekx. Mux li kont għan għajdlek jena l-farfett il-lejl biex jara foġġet, juża is-sens ta' smiħ. U inti din ma tantx taħdem miegħek għax inti normalment iktar tuża s-sens tax-xamm għax kif inkun qed insajjar unkewwes xi ħaġa fil-kxina tarak ġej tiġri, eh? Speċjalment meta tkun qed tagħmel xi kejk. Ux vera, Harry, għajdlu mela, kemm iħobbu u l-iktar ħaġa li għamilli u vera ma nħux gost bih, għax Larry vera mqarqaxe, jiġi kun qed jara nagħmel il-kejk fil-kċina. U joqgħod inaqqar. U joqgħod inaqqar. Ngħidu tih ċans ħajkun lest ja ħassra. Imma jiena jekk ikollokx daqsxejn lewż allura ma noħodlokx waħda. Mela, lewż biss toħodli wkoll. Le, issa kejk, ittieħx. Ħalli joqgħod bil-għaqal, x'taħseb?
Grazie, jenta. Bazzarija, jent, kompli da fġni. Bazzarik, bazzarik għadek fajjatni għabillot. ċandu, ċandu komun, Harry, ħana rakem ta' fa' xinti nafli t-studja ta' jena kif għallek Ronnie. ċandu komun imana il-farfett il-lejla ħana għanna ċaħġa f'darna li jgħidula ix? Ix-xewka. Ix-xewka ta' d-dar, bravo, Harry. L-ispina. Ekku, u għandu s-suf bħal bnedmin ukoll. Inti għandek fuq xarek ftit, ara. Ija, għandek wara wadnejk. Le, wara wadnejja mandiġ. U inti, fare pafil. Jena. Dik mimlija, Suf. Le, jena mandiġ, Suf, jahastra. Jena bil-maġija li kienet għamlit li s-Sahara, kienet ġabitni għawnek ġewa l-foresta pafil town minajr Suf. Allura dak li għandak fuq għajnejk xiru? Xarta l-għajnejk. Xarta l-għajnejk. U kontu tafu kolleri u Harry li l-farfett il-lejlu għall-uniku mammiferu li jtir. Ġa għallek ma jtirx u, kellu raġun. Le, Larry ma jtirx. Ek, għallek li u differenti minnu. Ekku, imma Larry ma jtirx, imma l-farfett il-lejli tir. Jtir, imma jtir, filaxija. Kif għalet? Għalfis il-filaxija. Għax filodu jorqod. U filaxija jtir. U ma tanċ jibda jara, lanqas, filaxija bis. Ma jitħoġġu xie aeroplani. Ma jtirx daqsek floli. Jow biex ma jitħoġ fil-kosċa tal-kċina, u tal-bib tal-kamra tal-sodda, u tal-bib tal-kamra tal-banju bħalek, Larry. Għalitirek, għalitirek. Isset lek wahda naħseb jien. Isset lek wahda. Illum naqdumi għajaw. Taqbattant maħna inti billi naqba ftit miegħek jien, isset tara u kemm tieħu għalik, qed tara u kif sewwa ngħidlek jien qabel ma tgħid xi ħaġa lil xi ħadd tittimmaġina li dak ix-xi ħadd qed jgħid xi ħaġa lilek. Ejja, ma naħux gost jien toqgħod taqbdu miegħek, all right? Tara, Melissa, taqbadx ma ħadd ieħor. Mux miegħek. Dak li ma tridx li jagħmlu lilek, tagħmlux inti lil ħadd ieħor. Qabad ma ħadd, all right? Ekku, illum oqgħod bravu. U tħabbatnix kemm tista' tax fadal li x'namel illum, tgħidx kemm fadal li x'namel. Għarija ħammorru biex naqbel il-programm flimkien. Min nafek ta' fuq il-farfett illej. Ngħidlek. Oh, kwiet int. Nqod isma' fuq il-farfett illej, x'affarijiet dawk. Nizzel, ġawi, nizzel! Xerġaj t-tamel li rista? Nizzel na l-ohra! Mela vera l-lum ħaj jivvinta ħom li rista? Jħin kollu t-jivvinta xaħom. Għal-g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 ħal-
għaddima. Puffle Town tagħna? Ma nafx biha jinta? Ta' sina ma naf biha dal-eri naħseb vera kultant jew joħlhom veri krah jew iqtaħ mal-mod! Għax hawn il-ħaddiema. Imma x'inhu ma jagħmlu l-ħaddiema, Harry, għajdli ftit inti. Għax bdilna kċina qed inżluha minn fuq il-bejt. Bdiltu kċina? Bdiltu kċina. Ħallihom, lama ħallasna xejn. Le aħna tfajnijħ fuq il-konta ta' Ferri Puffy. Ek ma importax. Fuq il-konta Ferri Puffy, l-ġifiri jien ħajkollin ħallas għal dil-kċina. Ejjem, ma najn għandi minn fejjem pocket money għandi. Allura inti taqbatu tordna kċina ġdida x'affarijiet daw mingħajr ma tgħid lill-Ferri Puffy li jekk irid inħallas għal. Mhux jiena! Larry! Xaf minn fuq li nieħu ħsiebkom iġifieri tagħmlu li hekk lili. Ma tabżaw niċċejn, taqbdu tivvintaw, tagħmlu ta' raskom, Harry issanka miegħek ħan irrabja ta' u naħseb illum lilek ukoll ħan nibdel f'xi ħaġa biex tkun ta'. Kalma kalma Larry! Jien ma miltx! Larry x'għamilt? X'għamilt Larry? Ġebna kċejna ħanajdlek men. Lussu, Iva! Ta' vera, ta' f'kemm sabiħ. Min qallek? U inti ħallasta Larry? Mhux eżatt le. Min ħajħallas allura dil-kċina? Ħan saqsik, zgur. Lil-min se jsaqsik? Lil-min se jsaqsik? Ġawi! Wow! Il-kċina min ħallasa? Ferri Puffel. Ferri Puffel? Ma tistgħux tibqgħu tagħmlu lek, ta'? Għax vera ħaġġelni, komissar. Il-kċina f'idejk, ta' hej. Mela minn fuq li nieħu ħsiebkom, insajrilkom, naslilkom ħwejjiġkom, li bagħtkom l-iskola notfa, u ma tqogħdu tixtru affarijiet mingħajr ma tieħdu permess minn għandi. Mhux sew, suppost it-tfal kollha li qegħdin jarawna bħalissa anki biex sempliċiment jibgħatu ittra lil Larry u lil Harry jew il-Barry u l-Ronnie u Lili iridu jieħdu permess mingħand il-ġenituri tagħhom biex jibgħatulna l-ittra jew inkella jibgħatulna email fuq dak li qegħdin taraw miktub fuq l-iskrin tagħkom. Aħseb wara! Fu break! Tixtru xi ħaġa! Hu break! Mingħajr ma tafżaw lili u x'nieħu break bħalissa vera rrabjata għalik, Larry! Larry, tittifhem li ma tistax taqbad tagħmel l-affarijiet minn jeddek? Tistaqsi l-ewwel? U lil min?
lil-min hu akbar minnek, lil-min jieħu ħsiebek ta' kuljum, lil-min jieħu interess fik, u lil xi ħadd adult. Imma żolta. Imma żolta. Il-kċina min juża, mhux inti stajjar fiha? Iż, grazzi, jobsor għalik, u inti tiekol fiha l-kċina. Rajtu ħaj waqgħa fuq is. Jiena għalik ta' tara u biex ikollna kċina sabiħ. Suppost anke inti tirrabja miegħu x'tit tagħti eżempju bħala gwardjan. Ferima rabja miegħu ma naħseb kellna bżonn nbidlu ftit. Ferima fin! Qed jikpi Larry! Qed jibki? Jiena x'bajt ngħidlek Harry, jiena mhux fairy muffin, jiena fairy puffin. Jew għax issabdilna l-kċina diġà timmaġinaw li qed nagħmel muffins fiha din il-kċina. Le ħadd ġbar, sorry. Larry, ejja toqgħodx tibki, għal darb oħra. Miġġieled magħhom, miġġieled dażek. Miġġieled miegħi, Larry. Imma ja ħasra mhux inti taqbad u tagħmel l-affarijiet mingħajr ma taħsibhom, jiena kieku tgħidli tistaqsini isma' Fairy Puffin, jiena nista' nixtri hekk, jiena nista' nagħmel hekk, inkun nista' ngħidlek iva jew le, jekk tkun ħaġa tajba li jiena naqbel magħha u nagħtik il-permess tagħha tista' tagħmilha. Imma jekk ma naqbilx magħha ma tistax taqbad u tagħmel li jiftilek. Fairy Puffin, ħajnlek x'nagħmlu issa inti. Ġejta x'għad jgħid li ġew. Inti mur u żanżan dik il-ċina. U għamilna xaġa tajba. U għahna inkomplu ix-xogħol li għandna nagħmlu tad-dar. X'taħseb Harry? U x'għandkom? Jiena naħseb l-aħjar m'hemmx tagħmel issa. U x'għandkom appetit li tieklu allura llum għajdli ftit Harry? Brodu għandek appetit. Brodu, għaljotta. Le. Jinta ġobbi. Għandi appetit soppa tal-arabali. Soppa tal-arabali, jo kemm ħelu Harry. Ħob jiekol sustanzjuż u bnin. Mela nagħmlu soppa. Ekku, ġibli ftit arabali u nagħmlu soppa tal-arabali. Inti tagħmilha ftit qara ħamra. Għajdli Larry, x'għandek appetit tiekol? Għadu kif ħajjat li ġewwi. Għajdli. Għax għadu kif ħajjat li ġewwi għax. U x'għallek ġewwi l-ħaddiem biex niftehem. Inkisrulu l-bibin tal-kabord. Inkisrulu l-bibin tal-kabord? Ija. Allura issa x'ħanamlu? Ħanibqgħu bla bibin? Ma nafx. Bla bibin ħanibqgħu. Ħanajdlu, trid? Eh, nispera li mhux ħatkompli t-tella lil-kompli Larry, biżdejja tagħmel ta' permesti għajdin. Għax issa vera ħanirrabja. Għalek fare ma fin x'ħanamlu bla bibin! Għajdina tagħmel purtiera l-issa. Purtiera? Ma rix nagħmel purtiera, jiena bibin irrid fil-kabel. U toqgħod tinkwieta se ħallhom x'kafef biss. X'kafef? Taqsejt kemm l-bibin u na. Ma jien irrid kollox ippustjat kif suppost hu x'affarijiet dawn. L-aqwa ħanejlek l-aqwa li sajlilna xi ħaġa tajba mbagħad il-problemi narawhom wara. Ronnie! Ġi tal-ħut. Ġi tal-ħut, mela ħut għanam lilkom il-lum isma. Ronnie, ma kienieċ idea tajba ta' li Larry mu. Ara ma ġibx nabu kif ma nħabba. Minajr il-permess tiegħi. Ħammu rinkellmu ftit jiena lil-ġewwi. Immu rinkellmu ftit jiena lil-ġewwi. Mur kellem il-ġewwi. Aħjar. U nħammu nġibna arabal biex forsi nagħmlu qasobħ. Narawkom programm ieħor tfal kollu magħna darb'oħra seguna l-programm ieħor Buffalo Town. M'għandix lampu kellu għaltlek. Tajjeb għalik jekk nġibu sprunotta. Splotta ta' ġobnin? Għaltlek li ta' splotti! Ole! Buffalo Town!